Studenta mill-aqwa, dejjem titħaq. Għamlu kuraġġ u għajxu kull ġurnata mimlija b'imħabba għax ħadd ma jaf id-destin tagħna. Kienu dawn uħud mill-kliem li sawru attività fl-ITS li fiha tfakret il-memorja ta' Casey Xiberras, iż-żagħżugħa ta' 17-il sena illi sfortunatament tilfet ħajjita f'inċident ta' traffiku fis-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu f'Ħattart. It-tnejn wara nofsinhar ħafna minn sħab Casey li ta' kuljum kienu jqattaw ġranet sħaħ magħha waqt il-perkors edukattiv tagħhom fakru l-memorja tagħha f'attività mill-isbaħ. Fl-ITS attendew mhux biss sħaba iżda anke l-amministrazzjoni, l-allima u l-ħaddiema tal-istitut li ta' kuljum kienu jiltaqgħu ma' Casey. Attendit ukoll ħabibietha Ġustin li kienet magħha fil-karozza fil-mument tal-inċident u li fortunatament irnexxielha ssalva mill-impatt tal-karozza. Numru ta' għalliema rrakkuntaw l-esperjenza tagħhom ma' Casey, iddeskrivewha bħala studenta eżemplari, dejjem bid-daħqa fuq fomma, u kienet tieħu l-istudji tagħha bis-serjetà. Oħrajn għażlu li jwasslu kliem ta' kuraġġ lil sħaba kollha li attendew. Tkellmu wkoll l-aktar ħbieb li kienu qrib Casey li rakkuntaw l-esperjenzi tagħhom flimkien u l-karatteristiċi mill-isbaħ li sawru li tfajla ta' 17-il sena. Biex jikkumplementa dan kollu, ġie preparat ukoll filmat bir-ritratti u l-memorji li għandhom sħaba sabiex jiġu mfakra l-aqwa momenti li kellhom flimkien. Minn hemmhekk l-istudenti kollha mxew lejn il-Green Area tal-ITS, il-post fejn Casey l-aktar li kienet tħobb tgħaddi il-ħin liberu tagħha bejn il-lezzjonijiet. U madaru wkoll mal-mejda illi magħha l-aktar li kienet poġġi. Hemmhekk poġġew bukketti tal-fjuri ma' ritratt mill-isbaħ ta' Casey, ritratt illi fil-waqt li jfakkar it-telfa ta' żagħżugħa maħbuba minn bosta, ifakkar ukoll fis-sabiħ li tista' toffri l-ħajja anki jekk għal żmien qasir. Intant, it-tnejn filgħodu Mr. Casey Xiberras iddeskriva lil bintu bħala fjura li taf tħobb u tirrispetta lil ta' madwarha. Qal li l-fjura tagħhom issa qiegħda ma' fjuri oħrajn mal-mulej. Temm jgħid li omma, ħuha u n-nanna se jibqgħu jħobbuha u jgħożżuha sa ma jerġgħu jiltaqgħu magħha.